Fl-aħħar 3 ijiem pajjiżna mexxa l-ewwel laqgħa bl-stakeholders Ewropej kollha illi jaħdmu fil-qasam tal-mart rari. Mhux biss dawk politiċi min-naħa tal-Kummissjoni Ewropea jew Ministri u Deputati tal-Parlamenti tal-Istati Membri, iżda wkoll esperti minn universitajiet u laboratorji ta' riċerka madwar l-Ewropa. Laqan li waslet għad-dikjerazzjoni ta' Eurordis, l-Organizzazzjoni Ewropea għal Mart Rari, li irrikonoxxiet l-inizjattivi individwali tal-Istati membri għandhom ikunu konsolidati. Dan għaliex l-għaqda fir-riċerka u l-iżvilupp ta' trattamenti tal-Mart Rari tagħmilha possibbli li dawn ikunu irħas u iktar aċċessibbli għal persuni fil-bżonn f'kull pajjiż Ewropew. Punt diskuss waqt summit informali bejn il-Ministri Ewropej tas-Saħħa f'pajjiżna u punt li ser jerġa' jitqajjem nhar id-9 ta' Mejju waqt laqgħat bejn Ministri tas-Saħħa u l-Industrija tal-Farmaceutika. L-Eurordis laqgħet b'mod partikolari l-isforzi tal-Presidenza Maltija illi tidentifika mekkaniżmi li jiffaċilitaw l-aċċess għal dijanjosi ta' mart rari, kura, terapija u teknoloġiji ġodda. Il-kol temi diskussa mill-esperti Ewropej għall-ewwel darba f'pajjiżna fuq l-inizjattiva u l-isforzi ta' Marigold Foundation. Dawn qatt ma kienu ntaqgħu taħt saqaf wieħed u allura Malta għandha tkun proud li rnexxielha tagħmel din il-first biex ukoll fil-kawża tal-mart rari li kienet xi ħaġa rari illum il-ġurnata qegħdin hemm biex kemm jista' jkun nagħtu daqsxejn ta' dawl lil dawk il-familji li jħossuhom iżolati ġewwa djarhom. Waqt l-aħħar konferenza dwar l-iżvilupp u l-aċċess għal mediċini għal mart rari f'pajjiżna, il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn tkellem dwar il-ħtieġa li ssir ħidma li telep il-konfini tal-pajjiżi għaliex bekk jingħataw l-aqwa servizzi lill-pazjenti mhux biss lokalment. Filwaqt li l-Ministru Elena Dalli referit għal pjattaformi ta' kollaborazzjoni li diġà jeżistu u li huma xhieda tas-suċċess li jista' jkollha din l-attitudni.